Fil-bidu tal-ġimgħa l-oħra, is-sit Lavin Malta żvela kif allegatament fl-xkun tal-ilma ta' Għalliema Flex Liċeo tal-Ħamrun illum l-iskola sekondarja San Giorgio Preka kienet ivvelenat b'xi xorta ta' kimika u hi intebħet b'dan meta xorbot minnu bil-konsegwenza li ħalqantela birrawa rremettiet u kellha tiġi kurata. U din il-ġimgħa filmat li kienet jiċċirkola fuq il-mezzi soċjali ppubblikat mis-sit newsbook.com.mt wara studenti garaw l-imwejjed u student ieħor jitla bil-wieqfa fuq il-mejda tal-għalliema fl-iskola sekondarja tal-Ħandaq. Persuni li tkellmu mal-istess sit jgħidu li f'din l-iskola hemm rata allarmanti ta' vandalizmu ġlied bejn l-istudenti u qżiż. Meta mistoqsi min-Net News dwar kif se tissaħħaħ is-sigurtà, il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima qal li jikkundanna dan l-aġir u esprima solidarjetà tiegħu mal-għalliema ivvelenata. Kollaborajna bħala dipartiment ħana jitek propju anka mal-awtoritajiet kollha konċernati inkluż ir-rapporti li saru lill-Pulizija biex tinvestiga dak li għandu jsiru hemm il-proċess li issa mhuwiex f'idejn il-Ministeru. Iżda naqas milli jirrispondi fil-konkret xi pjani hemm biex tissaħħaħ is-sigurtà bil-Ministru jkun reattiv. L-edukazzjoni f'dan kollu hija kruċjali, rridu koplu nisqu fuq l-edukazzjoni. L-att per se huwa wieħed li wieħed għandu jistmerru u jikkundannaħ, però ejja naraw li anka l-istudenti li jagħmlu dan jingħataw lajnuna, jingħataw it-tagħlim biex ma jerġgħux jirrepetu dan kollu. U s-sigurtà se tkun qed toffru fil-konkret? Fil-konkret qegħdin naħdmu propju fuq dak it-tajjeb li diġà hemm għax ejjew ngħidu li diġà llum hemm miżuri in place li jħarsu anke lejn dak li huwa l-ħarsien tal-istudenti u anke tal-għalliema. Tweġiba li ftit tagħti sulieva għaliex il-miżuri li diġà hemm fis-seħħ ma rnexxilhomx jipprevjenu dawn il-każijiet ta' abbuż kemm fuq l-għalliema u anke fuq l-istudenti.